Onorevoli deputati, Mr. Tnin Testinti, signori. Fisem il-President u l-Kumitat ta' Soċjetà fil-Armonika l-Unjoni ta' Ħalluqa nilqgħukom għal kunċert Movies at the Palace, ċelebrazzjoni ta' mużika mid-dinja taċ-ċinema. U għata onur għas Soċjetà fil-Armonika l-Unjoni li qed tippreżenta dan il-kunċert tal-lejla propju hawnhekk fil-bitħa tal-Palazz ta' San Anton. Grazzi għall-ospitalità tal-Eċċellenza tagħha il-President ta' Malta, Mary Louise Colero Preca, li ser tingħaqad magħna aktar tard minħabba impenji oħra. Dan il-kunċert tal-lum qed jittellab l-għajnuna tal-iskema Komunitajiet Kreattivi tal-Kunsill Malti għall-Arti u qed isir biss il-Malta Community Chest Fund Foundation. Il-programm tal-lejla jikkonsisti f'14 il-kompożizzjoni differenti li kollha inkitbu għal films li għamlu suċċess madwar id-dinja fil-qasam taċ-ċinema. Ħafna mill-arranġamenti li ser nisimgħu ser jindaqgħu għall-ewwel darba minn banda sinfonika u saru apposta għal dan il-kunċert tal-lejla minn John David Zammit, waqt li arranġamenti mużikali oħra saru minn Norbert Camilleri u Neil Zammit. F'differenti siltiet li ser ikunu esekwiti, il-Filarmonika l-Unjoni ser tkun akkumpanjata mill-Koro Bel Canto, dejjem taħt id-direzzjoni ta' Sur Mast John David Zammit. Niftħu dan il-kunċert tal-lejla b'fanfara meħuta mill-film li ħareġ fis-sena 1982, dritt minn Steven Spielberg b'isem E.T. The Extraterrestrial. Din il-fanfara bħal kumplament tal-mużika ta' dan il-film ħarġet mill-binna tal-kompożitur Amerikan John Williams. Però qabel ma nibdew is-serata tal-lejla nixtieq infakkarkom biex titfu jew tagħmlu l-mobile phones fuq silent u nfakkarkom li t-tipip mhuwiex permess. Mela sinjuri, nilqgħu magħna fuq il-palk li Sur Mast John David Zammit. Aktar kompożitur Taljan li ħalla impatt fit-tinja taċ-ċinema skur liju Ennio Morricone. Morricone kiteb aktar minn 500 xogħol għal films u televiżjoni u meqjus bħala wieħed mill-ġeni mużikali ta' żmienna. Bil-kunċerti tiegħu jattiraw eluf ta' spettituri. Mill-binna ta' dan il-kompożitur fuq arranġament ta' John David Zammit, il-lejla ser nisimgħu is-silta Deborah's Theme mill-film tirett minn Sergio Leone, Once Upon a Time in America. Flimkien mal-Filarmonika l-Unjoni ser nisimgħu il-fuċi solista ta' tfajl Sebastian Aquilina, li dammin jgħid li din hi l-ewwel esperjenza tiegħu f'okkażjoni bħal tal-lejla.
Signori Sebastian Aquilina Fimkin mal-Filarmonika l-Unjoni. Grazzi tal-jiet nawek. Grazzi tal-jiet etin t-sapportjaw din is-serata tal-lejla hija xi ħaġa ferrament sabiħa fejn il-banet fir-ħula tagħna jagħtu nifs lill-artisti futuri tagħna Maltin. U għalhekk hija ferrament xi ħaġa sabiħa serata bħal tal-lejla u grazzi intom tal-jedin t-sapportjawna. Il-karattru ta' Zorro kien ukoll protagonist fuq il-iżari taċ-ċinema. Bil-film dret minn Steven Spielberg, The Mask of Zorro, maħruġ fis-sena 1998 bil-partijiet ewlenin ikunu interpretati minn Antonio Banderas u Catherine Zeta-Jones. Il-mużika ta' dan il-film tħallit f'idejn James Horner. L-sena qabel kien għamel suċċess kbir bil-mużika għall-film ċelebri Titanic. Għalikom il-Filarmonika l-Unjoni b'selezzjoni ta' mużika mill-film The Mask of Zorro.
1909 ħareġ film western tirett mill-attur Kevin Costner b'isem Dances with the Wolves, li fih Costner innifsu interpreta il-parti prinċipali. Ma li ħareġ fiċ-ċinema tan il-film l-ewwel kiseb popolarità kbira tant li taħħal aktar minn 180 miljun dollaru fil-box office Amerikan. Eventualment ribaħ ukoll 7 Oscars. Il-lejla minn dan il-film ċelebri ser nisimgħu it-tema prinċipali miktuba minn John Barry u adattata għal Panda Sinfonika u l-Fuġijiet minn John David Zammit. Ftin is-silta flimkien mal-Filarmonika l-Unjoni ser jieħdu sem ukoll il-Caro bel canto. Thank you.
fis-sena 2006 fiċ-ċinema ħareġ film ibbażat fuq ktieb kontroversjali miktub 3 snin qabel minn Dan Brown bl-isem Da Vinci Code. Bl-attur ewlieni ikun Tom Hanks fil-parti ta' professur tal-Università ta' Harvard li jipprova jsolvi misteru imtawwar maqtil li jsir fil-Louvre Pariġi. Għalhekk permezz tal-mużika miktuba mill-kompożitur ċelebri Hans Zimmer fuq adattament għal banda u l-kor ta' Neil Sammit nidħlu fil-misteri tal-film The Da Vinci Code u nisimgħu it-tema Chevaliers de Sangreal jakkumpanja lill-Filarmonika l-Unjoni il-Koro Belcanto. Fis-sena 1992 fl-Amerika ħareġ il-film The Last of the Mohicans, ibbażat fuq novella miktuba minn James Fenimore Cooper.
Dan il-film intlaqa tajjeb mill-kritiċi u għamel suċċess kbir fil-box office Amerikan, bidħul ta' madwar 75 miljun dollaru. U rebaħ Academy Awards għall-aħjar Sound Mixing. Il-mużika ta' dan il-film ġiet ftata f'idejn Trevor Jones, li aktar tard ġie mejjun minn Randy Edelman. Il-lejla, il-Filarmonika l-Unjoni ser issemmalna selezzjoni ta' siltiet mużikali popolari miktuba minn dawn iż-żewġ kompożituri. Thank you.
Niġu fit-tmiem l-ewwel parti tal-kunċert b'silta mid-dinja tal-fantaxxjenza meħuda mill-film Star Wars. Din is-serje ta' films ilha li bdiet madwar 40 sena u għadha għaddejja sal-lum il-ġurnata. Infatti, lejn tmiem Mejju li ġej għandu joħroġ il-film b'isem Solo, A Star Wars Story. Is-serje Star Wars hija assoċjata mal-musika ta' John Williams li jikkompana ħafna mill-musika tul dawn is-snin kollha. Mill-binna ta' John Williams fuq arranġament għal banda sinfonika u l-kor ta' John David Zammit nisimgħu s-silta Battle of the Horses mill-film li ħareġ fis-sena 2005 Revenge of the Sith. Thank you.
Signuri, nilqakom għattini parti ta' dan il-kunċert Movies at the Palace, kunċert organizzat mis-Soċjetà Filarmonika l-Unjoni, plajnuna tal-iskema komuntajiet kreativi tal-Kunsilmati għall-Arti, kunċert li qed isir biss il-Malta Community Chest Fund. U kif qed insemmu l-Malta Community Chest Fund, Signuri, nilqgħu fostna lill-Eċċellenza tagħha il-President ta' Malta, Mary Louise Colero Preca. Eċċellenza, nixtieq nirringrazzjawk talli l-qajtna hawnhekk ġewwa l-Palazz ta' San Anton u talli qed tissapporti tagħna l-kunċert. Grazzi. U b'hekk inkomplu t-tieni part tal-kunċert tal-lejla billi nirġgħu nidħlu fid-dinja tal-films western. Permezz tal-film li ħareġ 15 il-sena ilu b'isem The Missing. Dan il-film jitratta l-istorja ta' missier li wara li abbanduna lill-familja jipprova jirrikkonċilja ma' bintu. Il-film kien dirett minn Ron Howard fil-waqt li l-musika ċittftata lil James Horner. Minn dan il-film fuq arranġamenti ta' Norbert Camilleri ser nisimgħu żewġ siltiet: Lily's Fate is in These Hands u Profound Loss. Jidderieċi dawn is-siltiet l-assistent Sur Mast tal-Filarmonika l-Unjoni, Signuri Norbert Camilleri. Thank you.
Sena 2007 ħareġ l-ewwel film ibbażat fuq il-ġukarell Transformers. Minn dakinhar ħarġu ħames films il-kull diretti mid-direttur Michael Bay u pjanat li fl-aħħar ta' dan is-sena joħroġ film ieħor. Il-mużika li ser nisimgħu llejla imeħuda mill-ewwel film li ħareġ lura fis-sena 2007 u ħarġet mill-binna ta' Steve Jablonski. Fuq arranġament ta' John David Summit, għalikom il-Filarmonika l-Unjoni, il-Koro Belcanto u s-surmast John David Summit bis-silta Arrival to Earth. Thank you.
celebri li skurla ħafna minnkom rajtu forsi anka aktar minn darba wkoll Luke Gladiator. Dan il-film ħareġ fis-sena 2000 itratta l-istorja ta' Maximus, interpretat mill-attur Russell Crowe li wara li jiġi trattut mit-tifel tal-imperatur Marcus Aurelius jispiċċa fl-areni tal-gladjaturi ġielet għal-ħajtu. Dan il-film rebaħ 5 Oscars fit-73 edizzjoni tal-Academy Awards. Il-mużika tiegħu għadha tiġi inklusa f'diversi kunċerti li bħal tal-lejla jittrattaw mużika tal-films. Mill-binna tal-kompożituri Hans Zimmer u Lisa Gerrard nisimgħu Patrick Cide kif ukoll it-tema prinċipali ta' dan il-film kolossali. Thank you.
L-azzur ċelebri Sylvester Stallone skur li jibqa' magħruf għal karattru tal-boxer Amerikan Rocky Balboa li interpreta għall-ewwel darba fis-sena 1976. B'kollox ħarġu 6 films f'dan il-karattru tejjem interpretati minn Stallone. It-tema prinċipali tal-film inkitbet minn Bill Conti u ġib l-isem Gonna Fly Now u għadha popolari sal-lum il-ġurnata. Għalkemm għaddew aktar minn 40 sena minn mintu ħarġet għall-ewwel darba. Għalhekk, sinjuri, nisimgħu din it-tema prinċipali mill-film Rocky, interpretata mill-Filarmonika l-Unjoni flimkien mal-Koro Belcanto. L-Unjoni flimkien mal-Koro Belcanto. U minn Rocky issa immorru għal James Bond. Dan il-karattru inħoloq fis-sena 1953 mill-kittib Ian Fleming li b'kollox ħareġ 12 il-novella fuq l-avventuri ta' dan l-Aġent Sigrit. Wara l-mewt ta' Fleming, diversi kittieba oħra komplew joħorġu aktar novelli. Is-suċċess ta' dawn in-novelli ġibet l-attenzjoni ta' Hollywood u fl-1962 ħareġ l-ewwel film bil-karattru prinċipali ikun interpretat mill-attur ċelebri Sean Connery. Għalhekk nisimgħu lill-Filarmonika l-Unjoni it-tina uħud mit-temi prinċipali ta' serje popolari James Bond 007. Thank you.
1950 u 1956, l-awtur Ingliż C.S. Lewis ippubblika sett ta' 7 novelli b'isem The Chronicles of Narnia. Dawn in-novelli avventurusi ġew maqlubin għalxejn inqas minn 47 lingwa. Minn dawn is-seba' novelli, tlieta inħadmu għaċ-ċinema u bejniethom taħlu matwar 1.5 biljun dollaru. Malta, laqas biss nħolmu li nġibu nofs dawn il-flus imma qegħdin ukoll nersu lej l-internazzjonalizzazzjoni tal-artist u għalhekk hija importanti nħarsu madwarna wkoll. Il-mużika għal dawn il-films ġiet ftata f'idejn il-kompożitur Ingliż Harry Gregson Williams. Il-lejla mill-film The Lion, the Witch and the Wardrobe ser nisimgħu s-silta popolari The Battle fuq arranġament ta' John David Summit. Thank you.
Wasalna issa għall-aħħar silta tal-lejla. Il-musika li ser ġib fit-tmim ta' il-kunċert memorabli imħuta mid-dinja tal-fantasija tas-serjet fi' il-film The Lord of the Rings. Il-produzzjoni ta' dawn il-films u konsidrat bħala wieħed mill-aktar proġetti ambizjusi fid-dinja tax-ċinema, b'nefqa li ammontat għal matwar 281 miljun dollaru. Minn din is-serje nisimgħu s-siltiet The Breaking of the Fellowship, Made B u The End of Holdings. Flimkien ma' fl-armonika l-Unjoni ser jieħdu sem il-koro bel-kanto u jerġa' jingħad magħna it-tfajjel Sebastian Aquilina. Għalikom, sinjuri, fuq arranġament ta' John David Zammit nisimgħu The Lord of the Rings. Thank you.
U btik is-silta u wasalna propju fit-tmim ta' dan il-kunċert tal-lejla. Fisem il-President u l-Kumitat ta' Soċjetà fil-Armonika l-Unjoni, nirringrazzja l-ewwel nett lilek, Eċċellenza President ta' Malta tal-li oġbok til-qana ġewwa dan il-palazz mill-isbaħ bitejk miftuħa. Grazzi lill-mużiċisti, solisti u koristi kollha. L-Sur Mast John David Zammit, l-assistent Sur Mast. Grazzi Sur Mast. L-assistent Sur Mast Norbert Camilleri. U lill-dawk kollha li għennu sabiex seta' jittella il-kunċert tal-lejla. B'mod speċjali lill-Kunsill Malti għall-Arti u lill-Uffiċċju tal-President. Grazzi. Ringrazzjament speċjali imur għal Evolution Media, Construct Furniture, Farsons, Agenda Bookshops, Lawrence Kassar, Nexus Lighting, Norbert Ficciri, Carl Camilleri, Andrew Zammit, Andre Magri, Sergio Costa, Stenni Azzobardi u George Azzobardi li l-koll għenu sabiex seta jittella il-kunċert tal-lejla. Grazzi, iżda fuq kollox, grazzi lilkom sinjuri li attendejtu biħċorkom għal dan l-avveniment. Grazzi. Hekk qabel nagħlqu nixtieq nistieden lill-President tas-Soċjetà fil-Armonika l-Unjoni is-Sur Joseph Piscopo li verament ħadem biex jagħmel il-lejla suċċess sabiex jippreżenta t-tonuzzjoni miġbura minn dan il-kunċert tal-lejla lill-Eċċellenza tagħha President ta' Malta prist il-Malta Community Chest Fund Foundation. Eċċellenza President, f'isem is-soċjetà tagħna jiena nirringrazzjak tal-ilqajta biħġarek fil-palazz tiegħek hawnhekk, il-Palazz ta' Sant' Anton, palazz li nafu kemm qed tirsisti biex jissebħu. Nirringrazzjaw lill-istaff kollu tal-uffiċċju tiegħek, lill-istaff kollu li jaħdem hawnhekk, tal-għajnuna kollha li tagħna fil-preparamenti, speċjalment din il-ġimgħa biex narmaw, nissetjaw il-provi ħafna drabi matul l-sijat ta' billej. Nirringrazzjaw il-kulħadd, il-kull minn sabiex din is-serata kienet possibbli. Għamilna kull mezz sabiex intellaw kunċert ta' livell, kunċert li jixraq lill-palazz tal-President u nittamaw li lan tagħna l-ħaqnieh. Minn hawnhekk jiena qed nippreżenta għalhekk lotja li nġabret mill-biljetti ta' dħul. Grazzi ħafna. Li daqs tiegħi klassiku mediterranju dejjem ikollna l-problema li. L-ewwel nett nirid ningrazzjak Sur President, nirringrazzja lilek Sur Direttur u l-bandisti kollha u l-kor ta' din il-wirja mill-isbaħ u mill-laqwa li qatt stajtu ttellgħu ġewwa l-Palazz ta' Sant' Anton. Nista' ngħidilkom li vera dħalna f'ħafna xogħol tul dan l-erba' snin biex il-Palazz ta' Sant' Anton inġibuh vera l-palazz li kien. U qed jirnexxinna ma mhawx isbaħ minn meta l-palazz ikun mimli bikom il-Maltin, għaliex fl-aħħar mill-aħħar da mhux il-palazz tal-President dan huwa l-palazz tal-Maltin. Imma f'serata bħallum il-palazz ikun iktar imsebbaħ u mżewwaq u kważi minnhom kien hemm mumenti fejn kont qed ngħid imma qisu għaw das-seħer sabiħ bdil-mużika mill-isbaħ, bdil-bitħa mimlija nies ħafna minnkom nafkom sew. Rrid ngħidilkom grazzi minn qalbi, mhux tgħidu grazzi lili, imma rrid ngħidilkom grazzi minn qalbi ta' din is-serata memorabbli li tellajtu dil-labli fil-Armonika u ġveru Unjoni, b'daw labli artisti kbar, mużiċisti u kantanti mill-laqwa f'pajjiżna. Jiena naħseb li llum hija puntata oħra fejn ħatibqa' fil-memorja tal-Luqin ta' kemm il-banda Unjoni, il-Soċjetà fil-Armonika, Unjoni hija banda mill-aqwa li tagħti ġieħ mhux biss il-Luqin imma lill-Maltin. Grazzi tassew minn qalbi.
Grazie. Senjuri, għal-darbohra jiena minn qalbi nirringrazzjakom tal-li jiena għattu magħna l-lejla u issa nitlobkom tqumu bil-wieqfa ħalli flimkien nkun nistgħu inkantaw l-innumati. Grazzi u nawkuralkom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb.